Ma nistax nemmen kif il-gvern jagħti ħalli din is-sitwazzjoni tippersisti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u ma tittieħed l-ebda azzjoni. Ekstqar il-preżentatur Peppi Azzopardi waqt il-programm Net Live meta kien mistoqsi minn Robert Cremona dwar dak li qed jiġri fil-ħabs dan wara li numru ta' priġunieri ma tħallewx jiġdu dwar it-tmexxija fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Saqsejt lill-Ministru illi ma nistax nemmen kif qed iħalli dawn l-affarijiet jiġru u għetlu baxxi ġifieri ma kif tista' taċċetta dis-sitwazzjoni ma titwemminx li taċċetta dis-sitwazzjoni li ta' parsi qed issir investigazzjoni. L-investigazzjoni mill-pulizija qed issir bis-serjetà. Imma n-nies li qed jitilgħu jiġdu huma mbeżza, huma mwerra, huma qed jingħataw iċ-ċejċa biex forsi ma jgħidux dak li verament għaddew minnhom jew raw li għaddew minnhom. U allura di ma tistax tkun investigazzjoni ħilsa, ma tistax tkun investigazzjoni serja, hija investigazzjoni farsa traġika. Peppi Azzopardi qal li hemm numru ta' priġunieri li għandhom ir-rieda li jiġdu u għandhom il-provi kontra d-direttur tal-ħabs Alex Dalli. Fl-ambitu ta' dan kollu, Alex Dalli għandu jissuspendi ruħu. Tad-direttur tal-ħabs qiegħed jiġi investigat fuq allegazzjonijiet kriminali, allura kellu iwarrab għal perjodu jissospendi ruħu sakemm issir l-investigazzjoni b'mod ħieles. Peppi Azzopardi qal li dawn l-4 priġunieri li mhux iħalluhom jagħmlu l-istatements tagħhom quddiem il-pulizija jridu jagħtu statement dwar x'raw u minn xi x'għaddew fosthom swat u jridu jikxfu kif bħalissa tmexxija tal-ħabs qed tagħmel minn kollox biex talaq ħalq il-priġunieri.